Minkejja li l-ġimgħa li għaddiet Standard & Poor's naqset il-credit rating ta' pajjiżna, din l-aġenzija m'għamlitx l-istess fil-konfront ta' 7 pajjiżi oħra Ewropej: il-Belġju, l-Estonja, il-Finlandja, il-Ġermanja, l-Irlanda, il-Lussemburgu u l-Olanda. Iżda minkejja li dan ġie rrappurtat fuq sit internazzjonali prominenti bħal BBC, skont il-Ministru Tonio Fenech, One News huwa żbaljat. Ministru, kif pajjiżna tnaqqaslu ir-rating ta' Standard & Poor's però numru ta' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea ma tnaqqsilhomx? Fil-fatt jekk inti tara għandek ftit l-informazzjoni żbaljata. Mill-17 il-pajjiż membru fl-Unjoni Ewropea, prattikalment il-pajjiżi kollha barra l-Ġermanja tpoġġew fuq negative rating. One News staqsa wkoll lill-Ministru dwar x'inhuma l-kummenti tiegħu għal fatt li dan id-downgrading issa kien ifisser li pajjiżna kien jinsab fil-11 post minn 15 pajjiż li jingħataw rating minn Standard & Poor's. Minkejja li dan jirriżulta minn analiżi sempliċi tar-ratings li ħarġet Standard & Poor's li m'analiżi deret ukoll fuq rapporti tal-midja internazzjonali, Tonio Fenech qalli ma jafx biha. Fost dawk li għandhom rating inferjuri għal ta' Malta hemm l-Italja, l-Irlanda u l-Portugal, pajjiżi li l-ekonomiji tagħhom bħalissa huma maħkuma minn problemi ta' djun kbar. Fil-jiem li għaddew l-Aġenzija Standard & Poor's inkludit lil Malta fost il-pajjiżi li l-prospetti tagħhom huma negattivi u qalet li hemm 30% ċans li l-credit rating ta' pajjiżna jerġa' jitnaqqas għal darb'oħra kemm matul din is-sena u wkoll matul is-sena li ġejja. Minkejja dan, il-Ministru Tonio Fenech jgħid li Standard & Poor's kellha kummenti pożittivi dwar pajjiżna. Standard & Poor's qalet ċar li dan qed tpoġġih minħabba mhux xi kundizzjoni f'Malta, anzi r-rapport fuq Malta kemm xejn huwa pożittiv. It-tnaqqis tal-credit rating ta' Standard & Poor's wasal wara li fawwissu li għadda aġenziji oħra ta' kreditu, Moody's, ukoll naqset il-credit rating ta' pajjiżna.